Hekk kif għaddiet l-ewwel ġimgħa tal-kampanja tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali diġà tinħass id-differenza bejn iż-żewġ partiti. Il-Partit Laburista għażel li jum wara jum idur lokalità fejn se jsiru l-elezzjonijiet, dan biex jiltaqa' ma' residenti u jisma' x'għandhom xi jgħidu. Strateġija li fi kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat turi li dan huwa gvern viċin tal-poplu. Niġu fost il-familji, niġu fost il-negozji sabiex nuru li dan il-gvern mhuwiex magħluq f'xi palazz, imma dan il-gvern għandu l-polz tal-poplu f'idejhu qiegħed hawnhekk sabiex ikun mal-poplu. Waqt li kien jindirizza attività politika fil-Ħamrun, il-Prim Ministru Muscat staqsa x'tip ta' kampanja tkun jekk wieħed jażel li ma jiltaqax mar-residenti. Xi ħaġa li tidher fiċ-ċar f'dak li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista e kif ingħalaq ġo fih u ftit li xejn tkellem. Il-Prim Ministru Muscat żied jgħid li l-Partit Laburista se jibqa' dej bil-ħidma li beda biha f'din il-kampanja għax fl-aħħar mill-aħħar dan il-moviment twieled fil-komunità. Irridu nkomplu nkunu man nies niġu hawnhekk imorru fil-housing estates, imorru fit-triqat, imorru fuq il-postijiet tax-xogħol, imorru fuq il-postijiet fejn hemm il-mont, imorru ħdejn il-ħwienet. Dak huwa li għamilna moviment tant b'saħħtu għax aħna moviment tal-komunità, moviment li huwa mwieled fil-komunitajiet u sa jibqa' mal-komunitajiet.